Żmien is-sajf, żmien il-festi. U mal-festi jiġi wkoll il-briju bid-daq tal-marċijiet u l-kant tal-anijiet. Tkellimna ma' Alex Vella Gregory dwar il-kant bil-Malti fi żmien il-festi. Il-lirika u l-kant fil-festi xi ħaġa storikament dokumentata hija antika ħafna taħt forum ta' kant reliġjuż, kant popolari, kant tal-waqt il-purċissjoni, kant tal-waqt il-marċi u dejjem żviluppa skont kif tiżviluppa il-festa. Hemm ħafna biex wieħed jista' jikkonsidra bħala għanijiet tal-festa għandek l-għanijiet li huma innijiet daqsxejn iktar formali għal mal-banda jew għal ġol knisja, għandek għanijiet li huma daqsxejn iktar popolari, għandek marċi li jkollok il-kliem li huwa speċifiku għal post jew għal festa partikolari, u mbagħad għandek ukoll sitwazzjoni fejn ikollok taqbil jew kantileni żgħar li jitkantaw jew kienu jitkantaw f'mumenti partikolari tal-festa. Il-lirika tal-festa tant hija mifruxa li għandek nies differenti li jinvolvew ruhom. Għandek livelli u livell litterarju u artistiku fejn għandek nies bħal pereżempju Duncan Bsajla kiteb ħafna nnijiet għal Ħażebux li kien raħal twelidu. Però mbagħad għandek sitwazzjonijiet fejn il-lirika hija iktar popolari u ħafna drabi ma nkunux nafu min kitibha eżattament għaliex proprju timbet minn sitwazzjoni soċjali li ħafna drabi qas ikollok awtur wieħed ma jkollok diversi nies li jżidu jnaqsu jibidlu fil-lirika. Il-festa huwa ritwal kumpless ħafna, jinvolvi ħafna elementi, għandek il-kant ovvjament dak li huwa fl-isfond liturġiku, kant li huwa speċifikament parti mir-ritwal, għandek fajt bħal-innijiet, l-antifoni, li ħafna drabi mhux neċessarjament ikunu bil-Malti, ġeneralment ikollok l-innu popolari li jkun bil-Malti u jkollok l-antifona li tkun għadha bil-Latin, ftit u mal-postijiet fejn għandek l-antifona hija bil-Malti. Imbagħad minn hemmhekk għandek ukoll innijiet u kanzunetti li huma marbutin mal-banda. Għandek l-innu marċ tal-banda, għandek marċi li kollhom il-kliem magħhom u dawn jinbidlu skont il-post. Għandek ukoll livelli ieħor fejn saret popolari ħafna f'ħafna postijiet f'ħafna festi li jinkitbu diski li huma purament ta' karattru popolari li ħafna drabi qegħdin hemmhekk bħala sens ta' identità tal-festa u tal-pajjiż. L-element spontanju jidħol l-iktar fil-taqbil tal-marċ. F'waqt il-marċ huwa f'ħafna postijiet fejn huwa komuni, speċjalment lejn naħa ta' nofsinhar ta' Malta u n-naħa tal-port, li xi ħadd jitla' fuq l-ispalla u jqabbel. Dak it-taqbil jista' jkun jew taqbil antik, jew anke jista' jkun speċifiku, jkunu ħafna drabi jew spontanju ta' dak il-ħin jew jkunu ħasbuh ftit qabel li ħafna drabi jkun hemm messaġġ dirett lejn fest oħra, każin ieħor jew anke persuna oħra. It-tajjir huwa parti, it-tajjir jieħu ħafna forom, jista' jkun sottili ħafna, jista' jkun dirett ħafna. Ġeneralment dak li hu sottili huwa dak li jibqa' jgħaddi minn festa għall-oħra. Għandek taqbil u kant fejn inti turi s-superjorità tal-festa tiegħek mingħajr ma direttament tattakka lill-festa l-oħra imma qed tinsinwa li inti aħjar minn ħaddieħor. Hemm formola li hija komuni f'ħafna festa, jum sabiħ għal din il-gżira, jum sabiħ għal Malta tagħna, kulħadd jgħid vuċi waħda u mbagħad ħafna drabi jbidlu viva Malta Dominikana, viva Malta Karmelitana skont il-kuntest. Hemmhekk m'għandekx offiża imma ovvjament qed turi aħna aħjar, aħna maħniex tal-post biss imma aħna nazzjonali. Imbagħad għandek oħrajn fejn huma iktar diretti, speċjalment fejn jidħlu marċi u anke fejn jidħol taqbil waqt il-marċ li ħafna drabi jkun jingħad iktar milli jitkanta, però hemm każijiet ukoll fejn jitkanta. Bla dubju il-Malti fil-festa jgħin ħafna sabiex il-Malti jibqa' jiġi użat b'mod ħaj. Il-fatt li dejjem jibqgħu jinkitbu l-affarijiet huwa sinjal li għandek nies li dejjem tuża l-Malti u dejjem iżżid fuqu. Il-problema hija meta tidħol f'ċertu element ta' fejn taqta' l-linja fejn hu popolari u fejn għandu jkun ta' livell daqsxejn iktar serju. U dik hija problema
mhux sempliċement lingwistika imma edukattiva fejn inti tkun taf li n-nies għandhom forsi ħsieb imma mhux kapaċi jippreżentawh b'mod ċari l-ħsieb. Is-soluzzjoni hija proprju li inti ikollok fuq livell edukattiv ikollok iktar għarfien tal-Malti u tal-possibiltajiet tal-Malti. Kultant anke tara ċertu affarijiet stampati fil-programmi tal-festa fejn ma jkunux ta' livell għaliex daw qatt ma ħadmu ma' ħaddieħor sabiex huma jirranġaw jtejbu l-prodott tagħhom. Huwa hekk importanti li d-Dipartiment tal-Malti, pereżempju l-Għaqda tal-Malti, joħolqu mezzi biex jkomplu jkabbru l-għarfien tal-Malti f'dawn il-komunitajiet. Fl-2016, l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu nidiet programm li permezz tiegħu bdiet tani mal-ħrejjef. Ngħidu aħna ix-xieħ mitfun ġolar, id-dragun draganti, torsinella u ċeklem fusa, bis-sem ta' nies bħal Treverzara u l-Maestro Dominic Gallia. L-għan tal-proġett rakkonti u li dejjem inkomplu nkatru nrawmu l-tfal tagħna fil-ħiliet tagħhom biex huma dejjem jiżviluppaw il-lingwa Maltija. Tajjeb li ngħidu li l-ħrejjef huma importanti ħafna għax huma jgħallmuna għandhom temi universali u fil-fatt anke jekk wieħed jara ħrejjef minn kulturi differenti jara xebħ kbir għax huma jidħlulek fuq temi u motivi u anke karattri li huma tista' tgħid komuni għall-esperjenza umana kollha. Għalhekk it-tfal billi nesponuhom għal dawn it-tip ta' ħrejjef jistgħu jitgħallmu jħossuhom anke dejjem ikomplu jedukaw ruhom u jitgħallmu minnhom. Żmien twil ilu, ix-xjuħ kienu jgħixu ħafna snin. F'pajjiż il-bogħod kien hemm sultan li ħareġ ordni li meta x-xjuħ jagħlqu l-100 sena u li jidhom kellhom joħduhom ġar, jagħtuhom biss ftit ikel u xorb, ikaħħlu d-daħla tal-ar bil-ġebel u jħalluhom imutu hemm ġew. Dan il-proġett jikkonsisti minn 8 ħrejjef tradizzjonali li ġew adattati mill-awtur maħbub għat-tfal Treverzara. Fosthom hemm il-ħrafa tax-xhur, il-ġgant u l-iskarpan u anke x-xieħ mitfun ġolar. U li sar aħna li provajna kemm jista' jkun żammejna l-ispirtu oriġinali ta' dawn il-ħrejjef. Issa barra li ġew adattati, dawn qegħdin verżjoni kemm ta' rakkont kif ukoll ta' reċta. Issa barra minn hekk ukoll bl-għajnuna tal-kompożitur Dominic Gallia għal kull ħrafa inħalqot ukoll kanzunetta blirika wkoll ta' Treverzara biex dawn il-kanzunetti jisiltu t-tema ewlenija ta' dawn il-ħrejjef. Ġarbet vejja kbar minn ħajjatena u lussu spiċċat maqfula far. Torsinella, misma xarek dik l-imsella, tendel xarek owla, ħalli titlanna nawla. Dawn il-ħrejjef huma jistgħu jiġu apprezzati minn kulħadd. Dawn jinsabu fil-fatt anke huma aċċessibbli għall-pubbliku, imma aħna wkoll bħala Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu qabbinajnihom ukoll ma' snin partikolari. Issa fil-fatt tajjeb ngħidu li kull skola tal-Istat ta' Għawdex qegħdin jingħataw ukoll set ta' pupazzi li semmejnihom Bertu u Bettina. Issa dawn il-pupazzi qegħdin aħna nħeġġu u anke bl-għajnuna tat-timijiet tal-Litteriżmu biex jistgħu jużawhom biex dawn dejjem iħadmu u dawn il-ħrejjef ikunu jistgħu janimawhom b'dawn il-mod. Ġieli jkollok tfal li forsi ma tantx jipparteċipaw imma li billi jkollok il-pupazz huwa forsi dak li jħossuhom iktar komdi hija xi ħaġa anke meta tihom il-ħajja t-tfal jieħdu gost ta' xi ħaġa mhix tas-soltu u hemm ċerta maġija wkoll fihom. Dawn ir-rakkonti tajjeb ngħid li barra li ġew adattati għamilna wkoll tajnihom xena diġitali u fil-fatt dawn jinsabu l-animazzjonijiet fuq l-istazzjon tal-Aġenzija fuq YouTube. Barra minn hekk wieħed jista' anke jżur il-paġna tal-Facebook Rakkonti u hemmhekk isib anke kemm is-siltiet kif ukoll dawn l-animazzjonijiet li wieħed jista' joqgħod jisma'
u jieħu gost jarahom mat-tfal biex huma dejjem kif qedna ikomplu jisimgħu Malti u l-Malti jkomplu dejjem japprezzaw anke t-temi u tradizzjonijiet tagħna. Illum il-ġurnata ngħixu f'dinja fejn barra ovvjament l-importanza tal-ktieb imma wkoll nafu li t-tfal huma wkoll esposti għal mezzi diġitali oħra u għalhekk nistgħu forsi b'dan il-mod hija għodda oħra edukattiva bil-Malti biex aħna mhux biss jekk forsi ħajmorru forsi fuq YouTube u jaraw xi videos jistgħu wkoll jaraw dawn it-tip ta' videos u jieħdu gost jisimgħu storja bil-Malti. L-iskarpan mexxa lil ġgant lejn it-tarf tal-bosk. U wara ftit uriħ girna f'nofs talqa. Hemmhekk norqod jien ġo dik il-girna. Kollox sew! L-għodwa tajba! U l-ġgant telaq għal xogħlu. Waħda mis-snajja popolari fostna l-Maltin u li naraw il-frott tagħha fix-xhur tas-sajf hija dik tal-lob tan-nar. Carlston Grima, li stħarreġ ir-reġistru marbut ma' din is-sena, qasammana xi tarif dwar ir-reġistru tal-piroteknika u l-varjazzjonijiet li nsibu fih u r-riċerka marbuta miegħu. Dan l-istudju huwa studju tista' tgħid prattikament huwa ġdid għal fatt huwa ġdid għaliex ftit sar xogħol rigward il-piroteknika Maltija. Dan huwa xogħol ta' Maġisteru fil-Malti fejn trattajt studju soċjo-lingwistiku tar-Reġistru tal-Piroteknika Maltija. Irrid ngħid li l-piroteknika Maltija hija popolari ħafna, mhux biss għax il-festi huma popolari wkoll u anke mhux biss mill-Maltini ma anke mit-turisti. Li għamilt hija li intervistajt il-kmamar kollha ta' Malta u Għawdex kollox 32 kamra tan-nar minn 20 lokalità differenti u analizzajt il-ġeografija, il-lokalità u l-età ta' kull kamra tan-nar. Kull kamra tan-nar għandha l-identità piroteknika tagħha u allura żagħżugħ li attendi kamra tan-nar ikun tgħallem il-reġistru tal-piroteknika ta' dik il-kamra tan-nar u allura l-varjazzjoni fl-età ma tkunx kbira daqstant. Għaliex jisek inti tista' tgħid li inti titgħallem minn nies ta' qablek u allura tappartjeni dak il-lingwaġġ li jkun qiegħed użat f'dik il-kamra partikolari. Nista' ngħid li l-istudju soċjolingwistiku ittratta l-lob tan-nar kollu kemm tal-ajru kif ukoll tal-art imma mhux biss. Għaliex hemmhekk qegħdin nitkellmu fuq lob tan-nar maħdum u lest. Jiena imxejt pass oltre għal fatt li mort anke fuq il-proċessi ta' kif isir il-lob tan-nar u anke mxejt anke fejn jidħlu elementi kimiċi u sustanzi kimiċi li jintużaw biex eventwalment ikollna l-prodott finali li narawh fis-sema. Minn kamra l-oħra tiġi għandek 65% varjazzjoni, imma hemm lingwaġġ partikolari fejn jissema bis-Għawdex biex nagħti eżempju Għawdex għandek sitwazzjoni fejn jintuża aktar kliem Ingliż fejn jidħol termini tal-lob tan-nar milli f'Malta pereżempju. Ħaġa oħra mbagħad għandek ċertu kliem partikolari li jintużaw biss f'Għawdex milli f'Malta. Biex nagħti eżempju, meta għandek bomba li tkun tal-kulur fejn f'Malta ngħidu għandna l-bomba tad-daħna huma jgħidu daħna kulur. Pereżempju, jekk inti għandek fetqa jew fetħa f'Malta fejn inti kollok l-iskartoċ bl-istilla jew bil-bera fejn dan jiftaħ fis-sema joħloq murtal jew fetqa huma jużaw tebqa kulur jew tebqa beraq. Fil-każ ta' Malta ngħidu fetħa jew fetqa kulur jew fetħa beraq. Nista' ngħid li dan il-ktieb u dan l-istudju kien għodda tajba ħafna għal min mhux biss huwa dilettant imma anke dawn li huma professjonali għax mhux biss huwa bank ta' riżorsi u bank ta' tagħlim u għarfien ta' fuq il-lob tan-nar imma anke jagħti dewqa tajba jagħti toma tajba għal min irid jitgħallem din is-sena. Tajjeb, jekk jiena nagħti ħarsa lejn dan il-ktieb u nagħti eżempju, tajjeb, ninnutaw illi fejn tidħol l-elementi kimiċi, fejn jidħol element kimiċi u sustanzi kimiċi, id-differenza ma kienx għaliex tista' tgħid il-kmamar tan-nar huma
jgħidu l-istess ħaġa. Ġifieri biex nagħti eżempju, tajjeb nitratta l-istronzju, tajjeb nitratta l-potassju jew inkella nitru huwa lingwaġġ li użat mod komuni fil-kmamar kollha ta' Malta u Għawdex. Imma mbagħad jekk aħna nitlu fin-niċċa, in-niċċa hija spaku tajjar midluk bil-porvli maġun fl-ilma u l-gomma, u ġeneralment jintuża kemm għan-nar tal-art u kemm għan-nar tal-ajru, ħassib kmamar tagħna li flok niċċa jgħidu miċċa. Tajjeb, jekk aħna mmorru għal lob tan-nar, tajjeb għandek l-isfera li hija qasma ċilindrika li kollha stilla li tħalli rax jew demb, għandek 3 kelmiet oħra li jirreferu għal dan it-tip tal-lob tan-nar, għandek ir-raġġiera, għandek ir-ruġġiera u għandek l-isfera. Ovvjament din il-kelma sfera, raġġiera jew ruġġiera ħarġet għal fatt li l-mod kif tiftaħ l-isfera tagħtix tifhem li hija r-raġġiera li ssib jew fuq wara tar-ras tal-istatwa tal-qaddis jew inkella fuq wara tad-dar tal-istatwa u l-isem ġie minn hemmhekk. Nistgħu ngħidu wkoll b'mod interessanti li l-lob tan-nar it-termini tiegħu anka jinvolvu oqsma oħra partikolari biex ngħidu pereżempju għandna termini tal-lob tan-nar li huma marbutin mal-ħxejjex. Għandek pereżempju ċentru pastarda. Tajjeb, għandek il-qaqoċċa, li huwa għodda li tintuża għan-nar tal-art. Għandek pereżempju termini assoċjati mal-annimali. Għandek il-fekruna. Ukoll miġdid hija tip ta' lob tan-nar li titla fl-ajru u li hija assoċjata mal-fekruna. Għandek pereżempju il-ħanżir miġdid. Huwa meta ngħidu dan huwa murtal ħanżir, ġifieri ġeneralment ikun murtal imdaqqas ħafna, jkun kbir ħafna. Għandek ukoll laqam partikolari. Huwa l-unika laqam li nsibu fil-lob tan-nar huwa l-bibillu. Il-Kamra tan-nar San Sebastian ta' Ħalqormi qabdu il-murtal meqjus bħala aħna ngħidulu il-murtal tal-lob, murtal li jaqsam darbtejn, li huma sejħulu bibillu għal fatt illi kellek wieħed minn ħażebbuċ il-laqam tiegħu kien il-bibillu u dan għallem dan it-tip ta' murtal kif isir lil din il-kamra tan-nar u sejħet lil dan il-murtal f'ismu. Pereżempju, għandek varji, għandek il-ballun, għandek id-disin, għandek il-forum, għandek l-isbruffaturi. Tista' tgħid li l-lob tan-nar ma jispiċċa qatt. Meta nħarsu lejn it-tempji ta' pajjiżna, ma nistgħux ma nissaħrux bl-arfin teknoloġiku tal-abitanti ta' qabilna u bil-gosti estetiċi tagħhom. Dan is-seħer ħakem ukoll il-missirijietna, tant li ħarġu b'diversi għajdutu stejjer dwar it-twaqqif ta' dan il-ġebel kbir, dwar dawn l-imkejjen ta' qima. L-iktar li jġib fit-traduzzjoni orali, l-iktar li jġib referenzi għat tempji huwa Patri Manuel Magri. L-ewwel ma jsemmi hija barra l-Pleri fejn hemm l-Istrett ta' Ġibilta, il-Pleri Terkole. Imbagħad isemmi ħafna fuq iċ-ċiklu tal-ġigantija. U da Magri iżjed minn ġabbara oħra. Jagħtihom interpretazzjoni mitoloġika fuq nies b'saħħithom, xagħrin li bnew it-tempju tal-ġigantija. Juru sens ta' protesta. Protesta mill-Awċin kontra ir-repressjoni, kontra l-istabbiliment. Huwa identifikat, ta' kollu identifikat mal-ġiganti. Il-ġiganti huma l-forma ta' protesta. Imbagħad għandna l-istess dejjem Għawdex, għaliex Magri ġabar ħafna minn Għawdex, għandna ir-rakkonti tal-kanċla. Il-kanċla kienet mara b'saħħitha ħafna. Ir-rakkonti tan-Najt. In-Najt kien ieħor b'saħħtu ħafna, kien jerfa' tratt ġebel mill-barriera biex jara il-pis tiegħu. Imbagħad kellna Ġanni Seksek, l-istess
kien jerfa' il-ġebel mill-barriera. U darba missieru kien qallu lil Ġanni, qallu ma kemm int ħanżir, tagħmel hekk lil saħħtek. Il-leġenda li ġabar magri fuq tal-ġgantija hija tal-ġganta li kienet tgħix għawdex u kellha żewġ titfal. Dawn serqu għomla waqt li sejrin bihom bid-dajsa lejn Malta, hi ħarġet bil-hawn tiġri, qabdet idejja mad-dajsa u il-baħħara, il-baħrin, għataw l-idea barra bil-mannara u waqgħet u mietet. Dawn iż-żewġ titfal tagħha, waħda iż-żewġet għawdex u l-ieħor iż-żewġ il-mosta. Issa il-mosta bil-ħaq għandna fdalijiet tat-tempji fil-wiet il-għasel u sabu fdal ieħor tat-tempji in-naħa l-oħra tal-mosta. Jiġifieri hemm daqsxejn verità marbuta ma' din leġenda. Imbagħad nagħtu importanza liż-żriera għax kienu iż-żriera li taw din l-interpretazzjoni mitoloġika għax huma rrakkontawhomlu lil-magri meta ġabarhom. Ħaġar qim għandek l-idea tas solstizju li titla x-xemx minn bejn il-plieri, titla x-xemx minn bejniethom. Is-solstizju tas-sajf, tax-xitwa, tal-ħarifa, tar-rebbija. Jiġifieri dak għandu valur importanti. In-nies għadhom imorru sal-lum biex jaraw dal-fenomenu tax-xemx tiela minn bejn il-blajjet. Mal-wasla tal-imxija tal-Covid f'Malta, kellhom jitħassru bosta kunċerti. Iżda dan ma waqqafx lil kantanti u l-mużiċisti ta' pajjiżna milli jużaw it-talenti tagħhom sabiex jaqdu aktar lil pajjiż. Bħalma naraw f'din il-verżjoni ta' Viva Malta minn Fuse u bosta artisti oħrajn. Mill-banda l-oħra, il-band Dune stiednet lil kantanti lokali jirrekordjaw il-verżjoni tagħhom ta' ħdejk. Inizjattiva li fi ftit jiem saret viral aktar mill-imxija f'pajjiżna.
meta nkun qiegħed ħdejk. Nixtieq naf kif ngħidlek x'inħoss meta nkun qiegħed ħdejk. Nixtieq naf kif ngħidlek. Artisti oħra ħadu l-inizjattiva jvaraw materjal li qatt ma der qabel. Jew saħansitra jirrekordjaw xogħol għal kollox ġdid, minn mużika popolari sa rap bil-Malti, b'taħlita sabiħa ta' artisti bħal Vince Fabri, Listen u l-Lapes. Ifem bżonn li neqpaw ġewwa li ningħalqu ġewwa d-dar nindukraw is-saħħa tagħna sa ma jiġi żmien aħjar. Idejna maqsulin u l-bibien magħluqin imma qlubna miftuħin biex nieħdu ssib xulxin. Kuraġġ! Dan huwa mument fiskiet, mument li d-dinja qed tara ħafna mwiet. Dan il-virus serju daqs l-akbar delit, kulħanut illum magħluq biss b'tifkiriet. Huwa mument fejn kulħadd jaqaf jirrealizza li xejn huwa dejjem mhux dejjem bitzilla kull skola. Qed inġorru l-pis mhux insommu qrib, però xorta kulħadd sof flimkien. Però xorta kulħadd sof flimkien. Flimkien intu jien hawn il-koll li tfid qed inġorru l-pis mhux insommu qrib, però xorta kulħadd sof flimkien. Però xorta kulħadd sof flimkien. Flimkien intu jien. Il-grupp Brikkuni mar lilin billi nieda saħansitra album sħiħ intitolat Il-ħajja, il-mewt, in-nisa. U aktar tard, il-video mużikali Fomm ir-rieħ. Fil-waqt li l-grupp Etnika ukoll tagħna video mużikali ġdid bl-isem Tal-ura. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.